Vessad, taqbel jew ma taqbel. Igrant kienet u baqgħet dejjem tiegħi dan sostnieh Brian Tonna waqt li kienet tixhed quddiem il-Kumitat Permanenti għal Kontijiet Pubbliċi. Bid-dokumentazzjoni kollha tajta lill-Media Houses kollha ta' Malta. U lill-maġistrati inkwerenti. Li wasal la konklużjoni. Illi Igrant kienet u dejjem baqgħet tiegħi. Taħġurament, Tonna spiega kif il-kumpanija Igrant kienet waħda minn erba' mixtrija mill-kumpanija tiegħu. Hawnhekk fakkar ukoll kif huwa tal il-maġistrat inkwerenti li mexxa l-inkjesta Igrant u kif ukoll lill-midja lokali kollha id-dokumentazzjoni kollha li turi Igrant baqgħet dejjem bħala Shell Company imniżla fuq ismu. Fil-25 ta' Maġġu 2013 kien ġa ċar illi Igrant se tkun ta' individwu. Ġifieri dettaj li dar Kalċini kien sar jgħid lil Luis Quejel u Kristina Rios li din hija għalik. Mela mela x'in tajt. Qed tajtek. Ċertezza assoluta. Mistoqsi għalfejn xtara erba' kumpaniji, Tonna sostna li dawn ma kienu intenzjonati għal ħadd meta nxtraw. Jekk jien nixtri xi ħaġa li kun tilek senti jonhom swara. Inti l-istess ħalli xi ħaġa li kun tilek illum. L-istess imerik dwar jekk jiena. Ma kienu intenzjonati għal-ħadd. Imma spiċċaw. Imma, il-medja ddeċidiet illi kienu intenzjonati għal-kull. U di baqgħet imbagħad. Infiltrat Malta kollha. Ma kienu intenzjonati għal-ħadd. Tonna kompla jispjega li d-dokumentazzjoni kollha turi lill-kumpanija Igrant qatt ma kienet attiva. Igrant kienet waħda minn dawn l-erba' kumpaniji li nxtrat bħala Shell Company. Baqgħet Shell Company. Qatt ma ġara xejn u ngħalqet bħala Shell Company. Mistoqsi jekk Igrant għadx kienet għandha xi ħadd ieħor, taħġurament Tonna eskluda kompletament. Illi darbier certificate meta qiegħed għandek Igrant hija tiegħek. Meta qiegħed għandi Igrant hija tiegħi. U allura l-mistoqsija hija ovvja. Inti teskludi li darbier certificate fil-verità kien għandha xi ħadd ieħor mhux għandek? Teskludija bil-ġurament. Teskludija bil-ġurament. Teskludija. Teskludija bil-ġurament. Bil-ġurament. Jekk xi ħadd ma saraqulix. Teskludija bil-ġurament.